grazzi tal-li qed issegwu il-proġett Xjentek, proġett tal-Fondazzjoni Satar, fejn flimkien qed nesploraw kunċetti ta' xjenza, teknoloġija u innovazzjoni b'mod applikat. Nfakkarkom li tistgħu wkoll issibu informazzjoni fuq ir-rivista Satar fuq satar.org.mt kif ukoll fuq l-app tas-Satar. Illum se nkunu qed naraw proġett kemm xejn differenti li se jinvolvi ftit ġeografija u natura u x'hekk. Proġett li jissejjaħ ix-xemx u r-riħ. U Kit illum se jispjegana daqsxejn kif isir dan il-mudell. Mela, Kit, il-mudell ix-xemx u r-riħ, sewwet nifhem li dan għandu żewġ proġetti f'wieħed? Sewwet tajt iva, dan huwa interessanti ħafna għal xi ħadd bħali jħobb ħafna l-baħar u l-affarijiet tan-natura fejn ħan nintaqgħu ma' l-prinċipju ta' kif ix-xemx timxi madwarna, kif id-dinja timxi madwar ix-xemx. U permezz ta' hekk ħankunu prinċipalment qegħdin nagħmlu arloġġ tax-xemx. Prinċipalment għax mbagħad hemm il-parti l-oħra li ħanaraw dan waqt ukoll. Sewwa. Tajjeb, mela nitilqu billi nsibu ovvjament il-mudell bħala flat pack kif konna għadna u fil-mudell tagħna ħajkollna il-partijiet ewlenin li ħanużaw. Mela ħanaddi għal waħda li hija maqtuwa wkoll diġà. Tajjeb, mela l-parti ewlenija, l-parti numru wieħed. Sewwa din tinqala minn ġol mudell tal-kartun. Ikollok bżonn taqtaħħa ftit biex toħroġha wkoll ħabba l-forma tagħha. Sewwa, ma din hija l-parti ewlenija tal-proġett li fiha nnifisha wkoll ħansibu it-tinji biex aħna nirwu il-partijiet li għandna bżonn. Però hawnhekk ħanwaqqaf ftit dak li wieħed ikun jixtieq li jibni malaj ix-xogħol billi ngħid li jaqbillek ħafna tpinġih qabel. Din titpinġiha qabel. Sewwa, għax jekk il-qudiem aħna nkun qegħdin nibnu lest, huwa diffiċli iktar biex tpinġi fuq xi ħaġa mibnija. Mela nibdew. U jistgħu jużaw? Hawnhekk tista' tuża li trid. Il-kartun huwa miksi diġà wkoll, allura jiflaħ anke żeba. Żeba, markers u żeba tnejn li huma tajbin. Jiena fil-każ tiegħi ħanuri żewġ eżempji ta' kif aħna ddekorajnieh. Dan il-mudell pereżempju morna għal dak l-istil ta' ram antik kważi anke bis-sadid. Biex tagħmel dan l-effett trid ukoll tuża żeba, kuluri differenti u tipprova anke bil-metallic. Però anke jekk inti tixtieq mudell li juża ftit kuluri u tuża l-felt pens huwa biżżejjed biex taħdem proġett bħal dan. Sewwa mela waqt li għadu ċatt il-prodott fuq il-mejda tagħna, sewwa ħankun qegħdin inżejnuh ta' tixkassi ta' tiftit il-linji li tajnik diġà. Għax inti għandek il-linji biex taqra wkoll il-pinnur, biex taqra wkoll il-ħin lesti għalik. Sewwa, mela bil-mudell ċatt qudiemna ħankunu tajnih il-kulur, sewwa imlejnih bil-kulur, tista' tivvinta kuluri partijiet differenti biex joħorġu sbieħ u tista' tibda mbagħad nixfuh naqra. U wara li nixef nista' nibda nitfi. Sewwa. Once li għandna l-mudell li huwa diġà niexef, ħammorru biex nagħtu t-tinjiet f'kull parti fejn għandek dawk id-dexis ħomor, dawk id-daqqiet ħomor fejn nista' nagħmel il-qasmiet hekk il-kisriet fil-materjal, nerġa' wkoll nuri li nista' ngħin naqra l-proċess bl-użu ta' riga biex inti forsi tagħmel dak ix-sharp edge u kollox jiġi sewwa dritt. Mela dan. Biċċi żgħar ukoll qed ninnota u xejn. Għandna biċċi żgħar ukoll li qegħdin. Xi kultant trid tirwi naqra iktar minn 90 grad. Naqra iktar minn right angle. Ħalli tiġik sewwa u mirwija sewwa. X'in għandek kollox mirwi, kull parti li kien hemm bid-daqqiet lesta biex tiġi inkullata. Tajjeb, dawn il-biċċiet iż-żgħar biex jaħlu mal-parti Iva, fil-fatt ħonurija minn din naħħarax meta taqlibha din tittirwiha ħafna, taffiġa ftit, u tkun lest biex taqqat dil-parti ma' din il-parti. Din il-parti ma' din il-parti u din ma' din. U anke għandna waħda quddiem illi tieħu tinja qawwija hekk li tiġi mirwija kollha. Hawnhekk ħanużaw ftit kollha biex inkun nistgħu ninkullawha, xi kultant biż-żeba ma tantx iżżomm il-kollha, ġifieri nistgħu anke nużaw barra lil kollha nagħmlu ftit fuq naħħa u ftit fuq naħħa l-oħra ħallu jinxef u naqduha, nistgħu nużaw ukoll xi ftit tejp biex fil-verità tkun qed iżżomma. Forsi ma jagħmlux żeba f'dik il-parti żgħira. Jistgħu wkoll jagħmluha wara wkoll għax żeba tħallik. Tajjeb, jekk tagħmel hekk inti wkoll qatta u l-kollha tkun tista' tinxef iktar sewwa. Tajjeb. Mela bil-proġett li huwa miżbuħ u maqut għandek mhux il-qafas biss imma għandek il-forma kompluta biex tagħmel iż-żewġ proġetti. Diġà. Minn hawn il-qudiem huma esperimenti xjentifiċi iktar milli crafts minn hawnhekk il-qudiem. Għax ħanibdew naraw issa x'partijiet nista' nagħmel biex nuża
dan il-modell. Ekku, għal proġetti differenti. Ok, mela ħan nibdow issa bil-verżjoni ta' xemx. Meta ħan għamlu Tal-arloġġ ta' tax-xemx. li jaqra propja il-ħin tal-ġurnata. Sewa, li kienu jużaw fl-antik. Ekku, tajjeb nkunu nafu wkoll li x-xemx titla dejjem mill-vant u ħat inżel mill-punent, ħat titla mill-east u ħat inżel mill-west. Sewwa. Biex dan il-modell jaħdem sewwa, titkun taf fejnu it-tramuntana. Titkun taf il-nord, propjament it-true nord. Dan huwa kollu lok fej wieħed ifittex, jitgħallem u jfittex waħdu. Tajjeb hawnhekk għandi wkoll boxla li tista' tiggwidana li pereżempju f'dan il-każ it-tramuntana qiegħed proprja jimmarka hemmhekk qudiemna. Sewwa, mela biex dan jaħdem, tajjeb, il-modell irid iħares propja lejn dik in-naħa. In-naħa ta' wara tiegħu ħatkun qed tħares in-naħa tal-nofsinhar u n-naħa ta' quddiem ħatkun qed tħares lejn it-tramuntana. Ġifieri kif qiegħed in-nortaw irid ikun qiegħed hawnhekk. Ma din ir-raġun hija għax jekk pereżempju dan l-oġġett huwa x-xemx u x-xemx ħadd titla' propja mill-vant, aħna għandna bżonn li x-xemx dejjem tkun wara il-marker ta' xemx. Ħalli x-xemx titfa' naddel propja fuq din in-naħa. Mela x-xemx ħadd tkun tiela hekk u d-del tagħha ħajkun propja jitfa' fuq in-naħa fejn nixtiequ nimmarkaw. Sewwa. Mela dan l-arloġġ tax-xemx, il-pinnur tiegħu jew inkella lit li ħadd immarka jista' jkun sempliċement lapes. F'dan il-każ lapes bil-ponta fuq barra. Ħandaħlu il-lapes minn din it-toqba li għandna preparata hawnhekk u nistgħu wkoll nużaw din il-biċċa flep biex iserraħ biex propja indaħluha fiha wkoll. Mela dik tinżel l-isfel u hekk ħankun qed nuri iktar fid-dettall kif din tidħol minn naħa u tidħol biex iserraħ magħha. Tajjeb. Mela din nerġgħu lura tramuntana fuq quddiem, il-lapes qiegħed hemmhekk u fil-fatt bħalissa x-xemx mhux qed tidħol hawn ġew. Sewwa, imma bix-xemx li tkun tiela minn filgħodu hawnhekk, kieku timmarkalek is-seba' ta' filgħodu. Ġifieri fejn jaqaddel. Fejn jaqaddel iva, fejn jaqaddel. Fil-fatt biex tikkalibra mudell bħal da tal-loġġ tax-xemx kif kienu jagħmlu mill-antik. Sewwa li jaqbilek tibda f'nofsinhar. Tajjeb, tkun taf ukoll li matul is-sena xemx biddel ukoll il-trajettorja tagħha. Allura dan ħriġnieh fil-perjodu tar-rebbija fejn l-aqwa trajettorja biex tagħmel proġett bħal da hija available. Mela allura qiegħed lejn it-tramuntana. Għandna il-labes jimmarkalna id-dawl, immur f'nofsinhar u l-ewwel marka tiegħi meta x-xemx sottu tkun perpendikolari mal-alloġġ tagħna, tkun immarkatlek hawnhekk il-marka ta' 12. Ħanurikom bil-modelli ieħor li huwa tal-bronz. Fejn diġà ħadd naqra qari tax-xemx fil-fatt. Hemmhekk għandna l-arloġġ ukoll araħ. Fil-fatt kieku bħalissa f'nofsinhar id-delet jaqgħadna fuq il-numru 12. Naqra varjetà jekk inti ma tiġikx eżatti mill-ewwel, da jaf tipprovaħħa llum u forsi għada u tibqa' tikkalibra sakemm imbagħad tista' tagħmilha finali. Tajjeb, u timmarka kull siegħa, pereżempju f'nofsinhar, u mbagħad id-delġi fil-11 ġi hawnhekk u and so on tibqa' sejra kif għadna titla' mill-vant u tasal fil-punt. Ara sa filgħaxija din ħankunu wasalna sas-seba' ta' filgħaxija. U dak huwa l-alloġġ tax-xemx l-ewwel parti ta' dan il-prodott. Interessanti immens. It-tieni parti ta' dan il-proġett, x'nistgħu nagħmlu? Iva, l-istess bażi li kont qed nużaw l-ewwel, issa ħanaqilbuha għall-pinnur tar-riħ. Dan il-pinnur huwa xogħol huwa jgħidlek minn fejn ġej ir-riħ. Sewwa, mela bl-istess mod il-pinnur tar-riħ għandu ikun qed jippunta lejn it-tramuntana, kif kien qabel, kif kien fil-parti l-oħra. Mela huwa qed jipmarka lejn it-tramuntana u dan huwa lest biex jista' jieħu il-pinnur fuqu. Mela mal-kartuna mal-flat pack li offrejna ħansibu din il-parti, sewwa li hija l-parti numru 2, sewwa, u għandna l-parti numru 3 li hija propjament stikka biex iżżomm il-lapes dritt u għandek żewġ jgħidulhom id-demp tal-pinnur. Sewwa, żewġ ġwejnaħ illi huma ħajmexxu il-pinnur bir-riħ. Mela, l-ewwel parti tinvolvi li inti tiddaħħal din ġo dik l-islot temmek. Però biex inkun naf żgħidkom ukoll ikun tajjeb illi din l-islot qabel ma nibdew niftħuha xi naqra nagħtuha daqsxejn waħda kbir riga kif ukoll anke l-ġwejnaħ jew
li Tajjeb. tgħin xi ftit biex tidħol aħjar. Tajjeb. Mela issa nistgħu narmaw din il-parti, forsi nagħti referenza żgħira li issa l-mument li kieku tagħtiha l-kulur din ukoll, Ekku, għax l-istess bħalma bħal minna l-ewwel qabel. Ekku. tkun qed tagħmilha fil-fatt bil-kulur lesta kif inhi. eżatt. Mela aħna daħħalna d-damp jew il-ġwejnaħ ta' wara bid-dritt aw ġew Sewwa. sakemm tidħol kollha ta' isfel, nidrittaw ftit ix-xogħol ħalli jkun lest. U Ekku. issa ħanamlu t-tinja ta' din il-parti Biex jiġi bħal dan. ara. u tan-naħa l-oħra fil-fatt kif issa Tajjeb. tajt. Hawnhekk għandna verżjoni lesta u miżbuha wkoll. Jew inkella verżjoni oħra iktar highlighter din, iktar għal-Madin, kolorita. ara. Għal-Madin, eżattament, eżattament. Għandna wkoll it-toqob li bihom ħansibu l-bilanċ tal-pinnur, importanti li jkun bilanċ għal dan. Issa, f'dan il-każ, ħankun qegħdin impoġġu l-istess lapes jew anke jekk skont il-kuluri li użajt, tuża kulur tal-lapes. Ekku. Imdaħħal vertikali, mhux Sewa, bidrit, mhux għandha mhux l-ħomle. bidrit dik. Imma l-problema li jibda jaqalek Iva. xorta. Għal daqstant, għandkom din ukoll, li Jep. nistgħu nippreparawha tidħol minn din in-naħa Biex tibbilanċja jiżu. Mhux hekk. u tgħaddi wkoll sal-parti ta' quddiem. Tajjeb. U permezz ta' dik aħna l-lapes nistgħu npoġġuh Iżom dritt. u jżomm dritt propja sat-toqba li għandek preparata Nofs. isfel. Tajjeb. Okay? Bil-pinnur lest fidejna għandek tliet toqob biex insibulu l-bilanċ. Jekk tan-nofs ovvjament li ta' waħda li tiġi Suppost għandha tiġi suppost tajba. kalibrata jekk tiġi tajba diġà daħħa jaħdem Ekku. u għandek mod ieħor kif tagħmilha bil-lapes bil-maqlub u iddaħħal propja pin fuq toqba minnhom fuq Sewwa. il-gomma ta' xi lapes. Dik Ewwa, verament xorta iżommu waħda. għax daħħa jaffronta naqra l-elementi tar-riħ Ovvjament, li u- jridu noqogħdu lura attent. Ekku, Tajjeb imma dan kif inhu diġà jista' skont minn fejn ġej ir-riħ sewwa ħajdawwar u ħajdilna isma' ir-riħ ġej Ekku. propja minn dik id-direzzjoni. Sewwa. Jekk għandna il-marki tal-boxla hawnhekk, naf li r-riħ ġej mit-tramuntana jew minn southeast. Ekku, Sewwa ekku. mill-beach jew mill-vant. Skont minn fejn qed jippuntanna ifisser minn fejn ġej ir-riħ. Dak huwa il-parti tal-pinnur ta' dan il-proġett. Jekk il-bilanċ ma sawx insibuh tal-prodott, għandna parti żejra kwadra wkoll. U servi propja ta' kontrapis. Ta' kontrapis għal-prodott. U tatik ċans li tibbilanċa Tibbilanċja skont aħjar. fejn tpoġġija anke jekk twaħħalha. Sabi, tkun titwaħħala kieku xek. Eżatt, Naturalment. Proset, sabi immens. Inħeġġukom biex tibatulna ritratti tal-modelli tagħkom fuq korrispondenza@satar.org.mt. Ħalli nkunu nistgħu ntellawhom fuq il-medja soċjali ta' Satar kif ukoll fuq dawk tad-Design and Technology.